Filwaqt li s-sibt filgħodu saret attività l-għarfien dwar l-emerġenza, diversi nies u familji attendew biex jitalmu aktar dwar wieħed x'għandu jagħmel f'każ ta' emerġenza. Net News kien preżenti fejn iltaqa' man-nies li kien hemm il-Belt Valletta. Qegħdin il-belt biex naraw in-nies jafu x'inhu n-numru tal-emerġenza u xi tfisser għalihom emerġenza. Ejja naraw kif talmu t-tifel biex jekk ikollu bżonn iċempel. Jekk just in case ikun hemm xi accident jew xi ħaġa jew jara xi ħadd imweġġa' naħseb hekk hu. Noqogħdu nipprattikaw id-dar u l-adress tad-dar importanti li jkunu jafuh u li anke jkunu waħedhom ikunu jafu x'għandhom jagħmlu u d-dettalji jridu jagħtu importanti naħseb. It-tfal nataw diversi sfidi fosthom il-protezzjoni ċivili u kellhom iċ-ċans li jitlu f'karozza tal-pulizija, f'ambulanza u fire engine. Net News saqsihom jekk jafux meta sitwazzjoni tkun ta' emerġenza. X'inhu n-numru tal-emerġenza? 112. U xi tfisserek il-kelma emerġenza? Għajnuna. Meta xagħti weġġa' ċempel il-dipartiment u mbagħad tgħidlhom x'ġara. Meta ikun hemm in-nar jew ikun hemm ħaġa ikun hemm ngħidu xi ħadd weġġa' jew inkella xi ħadd qed jisraq il-bank.